Sena ta' inkonvenjent ta' residenti ta' triq id-Dejqa, triq Santa Katerina u triq Joseph Paċ fil-Gudja ma kienx biżżejjed ta' kif dawn it-tliet toroq li sena ilu beda x-xogħol fuqhom iridu jerġgħu jinqalgħu. Fil-fatt sena ilu Infrastructure Malta bdiet xogħol ta' konkos f'dawn it-toroq hekk kif il-Kunsill kellu mbagħad jieħu f'idejh it-tqejjid ta' pavimentar. Madankollu kif spjega l-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Gudja Mark Anthony Sabbut jidher li x-xogħol tant sar ħażin li se jkollu jinqala kollu. Għaw servizzi li huma ntamuddijin kontra il-liġi, fosthom tejbil tal-Ena Malta illi suppost ikun moddi tal-inqas ġixpiedi u nofs taħt l-art illi jinsab 4 pulzieri mill-wiċċ alla ħares xi ħadd ikollu bżonn itaqqab jew xi ħadd pereżempju jkun ħamel xi jarblu tal-festa għax itir miegħu. Filwaqt li qal li ta' min wieħed jistaqsi l-Infrastructure Malta jekk ix-xogħol ħażin li sar tħallas tiegħu il-kontrattur, spjega li lanqas il-periti ma rridu jiċċertifikaw dan ix-xogħol. Huwa xogħol illi s'issa ma ġie ċertifikat mill-ebda perit u l-ebda perit żgur li mhux ħajċċertifikah u bħalma għandna problemi għandna problemi simili minn xogħol li sar minn Infrastructure Malta f'toroq oħra. Min-naħa tiegħu il-Kunsiller ieħor tal-Partit Nazzjonalista f'din il-lokalità, Stefan Karwana, spjega li importanti li ssir ġustizzja mar-residenti milquta. Aħna kull ma din nfittxu li ssir ġustizzja anke mar-residenti li ilhom għaddej minn il-problema sa għal diversi xhur li karatterizzat problema ġurnata wara ġurnata. Il-Kunsilliera lokali tal-Partit Nazzjonalista qalu li minkejja li kienu ilhom żmien twil jiġbdu l-attenzjoni tas-Sindku dwar dan kollu injorat l-appelli u issa se jkollu jsir ħafna xogħol doppju u bispejjeż żejda. Intant jidher ukoll li minkejja l-weda li saret minn snin ilu li toroq li jsiru mill-ġdid ikunu maħsuba biex servizzi wires jgħaddu kollha minn taħt l-art anke fil-Gudja għadha l-bogħod milli tibda titwettaq.